Ġie inawgurat iċ-Ċentru Edukattiv tal-Buskett, post ġdid tarfin ambjentali għal familji, studenti u viżitaturi li jżuru il-Buskett. B'investiment ta' 240,000 euro, Ambjent Malta trasformat kmamar agrarji li kienu ilhom snin twal mitluqin fid-daħla prinċipali tal-Buskett f'ċentru għal attivitajiet edukattivi dwar żera ta' siġar u xtieli u attivitajiet ambjentali oħra. Iċ-Ċentru Edukattiv tal-Buskett kien iddiżinjat b'mod li jikkumplimenta l-ambjent storiku u s-siġar li jsebħu dan il-masġar. Dan sar bluzu tal-ġebla Maltija b'karatteristiċi arkitettoniċi tradizzjonali waqt li l-binja tinkludi sala għal attivitajiet differenti, uffiċċju għat-tim li se jmexxi l-attivitajiet fiċ-ċentru u faċilitajiet sanitarji. Il-postu mammar ukoll b'kameras ta' sigurtà, Wi-Fi u arja kondizjonata għal kumdità u sigurtà tal-viżitaturi. Id-direttur tal-proġetti ambjentali ta' Ambjent Malta Josien Muscat spjegat li permezz ta' dan iċ-ċentru Ambjent Malta għandalan li tlaqqa flimkien diversi individwi u gruppi fosthom skejjel, komunitajiet lokali u negozji biex tqajjem aktar kuxjenza dwar ir-responsabilità li kulħadd għandu lejn l-ambjent. Ambjent Malta għadha kemm nestit xogħol strutturali fuq dik il-kamra li kienet magħrufa bħala l-Kamra Agrarja. Din il-kamra issa twaqqat u bniet oħra minn floka li din inbidlet għal ċentru edukattiv. Minn dan iċ-ċentru se jsir u se tingħata informazzjoni kemm fuq il-Buskett kif ukoll fuq postijiet oħrajn li huma ta' Natura 2000. Waqt li grupp ta' tfal mill-iskola sajf tal-Kulleġġ San Nikola tar-Rabat kienu qed iżuru l-Buskett, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli innotat li dan iċ-ċentru li jinsab f'wieħed mill-isbaħ siti ta' Natura 2000 f'Malta qed ikompli juri kemm l-edukazzjoni ambjentali hi kruċjali għall-futur aktar sostenibbli. Dan iċ-ċentru edukattiv ser ikun iwassal informazzjoni dwar il-biodiversità f'dan il-post, dwar kif nistgħu nipproteġu aktar post bħal dan u anke dwar l-istorja rikka ta' dan il-post. Iċ-ċentru edukattiv tal-Buskett miftuħ għal pubbliku kuljum mit-8:30 ta' filgħodu sa' sija ta' wara nofsinhar minn Ġunju sa' Settembru u mit-8:30 ta' filgħodu sa' 3 ta' wara nofsinhar bejn Ottubru u Mejju.